nhar il-ġimgħa nista' nħabbar illi kelli diskussjoni pjuttost twila mal-President tal-Kummissjoni Ewropea u l-pożizzjoni tagħna hija illi tintlaħaq soluzzjoni mal-Kummissjoni Ewropea qabel tintlaħaq dik is-soluzzjoni Malta mhijiex se tippermetti illi dawk l-immigranti jidħlu fil-portijiet tagħna. Il-pożizzjoni tal-Kummissjoni kienet illi nitkellmu bl-invers l-ewwel jiddaħħlu u mbagħad wieħed jibda jiddiskuti dwar il-possibilità ta' relokazzjoni. Pożizzjoni tagħna jiena żammejt sod fil-pożizzjoni illi dik ma kienx pożizzjoni sodisfaċenti għax kif ġara fil-passat nafu x'jiġri jidħlu u ma tinstab soluzzjoni. Mela allura l-affarijiet iridu jsiru bil-kontra tinstab is-soluzzjoni u mbagħad issir ir-relokazzjoni lejn diversi pajjiżi oħrajn ta' dawk l-immigranti. Però fl-istess waqt inżid ukoll li qegħdin naraw illi naturalment jinżammu komdi, jingħataw l-ikel, ix-xorb, bżonnijiet mediċi. Fl-aħħar mill-aħħar nfakkar li hawnhekk qed nitkellmu dwar bnedmin. U ma ninsewx dan il-punt, ġifieri din mhix kwistjoni li m'għandax taqsam xejn ma' razziżmu, assolutament hija ir-realtà partikolari li jinsab fiha pajjiżna fil-mument bil-COVID-19 u t-tieni realtà hija li pajjiżna ma jiflaħx iżjed.